Irridu nkomplu naħdmu sabiex l-industrija tas-servizzi finanzjarji timxi l qudiem u teleb kull sfida. Dan qalitu l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għall-Ekonomija Kristi De Bono waqt konferenza illi saret mill-IFSP, l-istitut illi jirrappreżenta lil professjonisti illi jaħdmu fis-servizzi finanzjarji. Kristi De Bono saħqet illi l-istejjer ta' Pilatus Bank u l-iskandlu tal-Panama Papers kienu każijiet illi għamlu ħafna ħsara lil din l-industrija daqskemm għamlu lir-reputazzjoni Maltija. Hija qalet illi dak illi seħħ mhux xi ħaġa tal-passat u lanqas kapitlu magħluq kif qal il-Ministru tal-Finanzi. Kristi De Bono qalet li hemm bżonn li l-Gvern jieħu azzjoni jekk kif pajjiżna qed jiġu aċċettati kemm il-korruzzjoni u anke l-ħasil tal-flus u għalhekk il-bżonn li nħarsu r-reputazzjoni li domna snin biex bnejna. Quddiem il-professjonisti li jaħdmu f'din l-industrija, Kristi De Bono spjegat kif bħala oppożizzjoni l-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem sabiex jagħti sapport totali lis-settur tas-servizzi finanzjarji għax jekk il-politiċi ma jħarsux ir-reputazzjoni u ma joffrux dan is-sapport tkun qed issir ħsara lill-ekonomija Maltija.